Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis filgħodu l-Għaqda Repubblika ppreżentat 20 proposta li huma ntiżi favur il-ġid komuni fil-waqt li jkomplu jgħinu fil-ġlieda kontra l-abbuż f'pajjiżna. Repubblika qalet li għal problemi li jitkellmu fuqhom hemm diversi soluzzjonijiet u dawn l-20 huma biss il-bidu sabiex id-demokrazija terġa' tirrenja f'pajjiżna. F'kummenti ma' Net News il-President tar-Repubblika Robert Aquilina tkellem dwar uħud mill-proposti fejn fost l-oħrajn saħaq fuq l-importanza li titwaqqaf aġenzija kontra l-korruzzjoni. Dan għaliex il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni ilha 32 sena u qatt ma kkundannat lil ħadd. Turija ċara l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna mhux qed jaħdmu. Mill-ewwel nett illi qed nipproponu illi titwaqqaf aġenzija kontra l-korruzzjoni għaliex il-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li teżisti hija m'għandix lodda, m'għandix is-snin u storikament ma kienx effettiva biex tkun miġġielda il-korruzzjoni. Tinet qegħdin nipproponu illi l-maġistrati inkwirenti ikollhom pulizija eżekuttiva illi tirrispondi lil maġistrati u mhux lil korp tal-pulizija. Qegħdin nipproponu illi jkun hemm finanzjament pubbliku tal-partiti politiċi għaliex il-politika wis importanti biex l-istat ma jinvestix fiha. Apparti minn hekk Robert Aquilina aċċenna fuq l-importanza illi pajjiżna jkollu x-xandir nazzjonali li huwa imparzjali fejn kulħadd ikollu l-opportunità li jsemma leħnu kif ukoll li jkollna liġi li verament tipproteġi lill-ġurnalisti. Qegħdin nipproponu illi ikonna xandir nazzjonali illi ikun regolat b'tali mod illi tassew iservi l-ġid komuni u li jagħti spazju lil voċijiet kollha fil-pajjiż. U għedin niproponu dak illi suppost sar mill-ewwel mal-li qatlet Daphne Caruana Galizia u saħansitra qabel, jiġifieri li konna liġi kontra l-isleb, li jiġifieri liġi illi tassew tipproteġi lill-ġurnalisti li jaħdmu f'pajjiżna. Il-proposti kollha bilan li pajjiżna jkollu Repubblika nadifa jinkludu li l-Parlament jassess fuq il-Gvern kif ukoll il-membri parlamentari ikunu full-time, sorveljanza minn ċittadini għall-imġiba ta' nies fil-ħajja pubblika li tinħoloq aġenzija biex tiġġieled il-korruzzjoni li l-whistleblowers jingħataw protezzjoni vera, il-maġistrati inkwirenti jkunu full-time u li jkollhom taħtom pulizija ġudizzjarja bil-poter li jiġbru il-provi. Il-prosekuzzjoni għandu jkollha l-aqwa avukati tal-pajjiż hekk kif ir-rata ta' suċċess mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali hija waħda baxxa ħafna. Il-partiti politiċi jinħarġu minn bwiet ftit kuntratturi. Il-ħatrit pubbliċi għandhom ikunu miftuħa għal persuni b'esperjenza u mhux għal dawk li huma qrib xi ministru jew partit. Daqshekk ċittadinanza għal beħ li f'pajjiżna jkun hawn liġi kontra l-kriminalità organizzata, il-ġid inspjegabbli ikun ikkonfiskat, il-ġid ikkonfiskat mill-kriminalità jintrat lura u jintuża għal inizjattivi soċjali li jkollna xandir tas-sew pubbliku u ħieles mill-gvern, separazzjoni bejn partiti politiċi u l-mezzi tax-xandir, regoli ġusti għall-infiq tal-gvern fil-medja, protezzjoni minn kawżi biex jagħlqu ħal il-ġurnalisti, insaffu l-elezzjonijiet mill-korruzzjoni, l-abbuż tal-poter għandu jkun ikkastigat, li min ixekkel il-ġustizzja għandu jkun ikkastigat u li l-kunsilli lokali għandhom ikunu awtonomi poteri vari sabiex itejbu ħajjet in-nies.